Wara li fil-mass meeting tal-ħadd il-Partit Nazzjonalista qal li pajjiżna m'għandux bżonn ta' bidla fid-direzzjoni, it-tnejn esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista qalu li l-partit ser jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fil-preżenza tal-Ministru Austin Gatt u l-attivisti nazzjonalisti l-aktar qrib tiegħu, il-kandidat Malkien Mifsud qal li fi żmien tliet ġimgħat huwa jrid jerġa' jara lil Lorenz Gonzi fil-gallerija tal-palazz ħalli jkun Prim Ministru għal ħames snin oħra. Isadin fl-elezzjoni ġenerali u hemm xi ħadd ieħor li jixtieq jkun Prim Ministru jismu Joseph Muscat. U qegħdin hawnhekk il-Pjazza San Giorgio u bħallum tliet ġimgħat se jkun hawn folla. U xi ħadd irid joħroġ fuq dik il-gallerija hemmhekk. Jiena qed naħdem biex Lorenz Gonzi joħroġ bħala Prim Ministru ta' Malta. Apparti dak li qal l-avukat Mifsud spikkaw qatt ta' dikjarazzjonijiet oħra fosthom ta' Mario De Marco li qal li hu għandu biex jitkessaħ fuq il-qasam tat-turiżmu u li Joseph Muscat ma jafimx saħta fl-ekonomija. Jiena meta nisma' Joseph Muscat jgħidek jinkwetani. Għaliex għall-iktar ħaġa importanti ta' pajjiżna ma jifhimx saħta. It-tabib Jean-Pierre Farrugia li juża l-marda tal-kanċer għal skopijiet partiġjani. U jiena rrid nieħu din l-okkażjoni biex nagħmel kuraġġ lil kull min għandu kanċer pajjiżna għaliex fl-aħħar mill-aħħar gvern serju dawn ukoll għandhom futur fis-sod. Grazzi. Fil-waqt li Paula Mifsud Bonnici poġġiet il-Partit Nazzjonalista qabel kollox. Kemm għandna nkunu gburin illi aħna nazzjonalisti. Għandna nkunu gburin illi aħna nazzjonalisti. Fil-waqt li Gejtu Vella qal li l-Partit Nazzjonalista huwa l-partit tal-ħaddiema Maltin u Għawċin kollha. Illum il-Partit Nazzjonalista b'wiċċu minn quddiem jista' jgħid li hu l-partit tal-ħaddiema Maltin u Għawċin kollha. Intant l-għada li Joseph Muscat reġa' qal li jrid ikompli jaħdem biex il-mumenti li jagħmluna nazzjon bħall-indipendenza. Ir-Repubblika u l-Helsien ikunu ċelebrati mill-Maltin kollha, Lorenz Gonzi warrab dan u qal li l-Partit Laburista qed jipprova jimmanipula l-istorja ta' pajjiżna. Imma daw qed jippruvaw jiktbu l-istorja mill-ġdid. U attenti biex ma naqarux f'din il-nassa. Iżda l-Prim Ministru illi kellu l-Ministru Austin Gatt quddiemu għażel li ma jsemmi xejn dwar l-iskandlu taż-żejt, il-każ li qed ikun meqjus bħala l-ar skandlu politiku illi kellna f'pajjiżna.